Il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li qed isir proġett pilota bilan li jinstabu soluzzjonijiet biex l-ebda student ma jintilef mis-sistema edukattiva. Qal il-proġett qed isir fost l-oħrajn b'kollaborazzjoni mal-MUT f'erba' skejjel qiegħed jindaga u joffri sfond dwar fatturi li qegħdin iwasslu għal żieda fir-rata tal-sentejiżmu fost studenti li jimxu mill-primarja lejn il-middle school. Dr. Abela spjega li l-proġett ser jiffoka fuq 3 temi: l-iskola, il-komunità u l-familja. Bil-ħsieb ikun li dan il-proġett jinfirex fi skiel oħrajn biex ma jkomplux jintilfu iżjed tfal mis-sistema edukattiva. Il-Mexxej Laburista qal li dawn huma inizjattivi li jfasslu sens l-aħjar tas-soċjetà Maltija. Il-Prim Ministru kien qed jitkellem fl-attività Ġeddu Malta pajjiżna bit-tema u lidna l-potenzjal ta' pajjiżna li l-ħadd filgħodu saret fil-ground tan-nursery tal-Musta Football Club fi jattendu mal-260 tifel u tifla l-taħriġ tagħhom. Għalli jemmen fil-ġenerazzjoni ta' tfal. Bl-isport ikun qasam li m'għandux jitqies bħala attività fiżika biss, iżda stil ta' ħajja li jagħti dixxilpina, jisaħħaħ il-valuri tal-integrità u jsaħħaħ stil ta' ħajja b'saħħitha. Jirrifera wkoll għal kunċett ta' kummerċjalizzazzjoni tal-faċilitajiet sportivi li bħal fil-każ tal-Musta uħud minnhom mhumiex qegħdin iħallsu għal taħriġ minħabba każi soċjali. F'diskussjoni li ħadu sehem fiha fost l-oħrajn il-Kummissarju tat-Tfal Antoinette Vassallo u l-President tal-MUT Marco Bonici. Dr. Abela qal li l-Gvern implementa riformi importanti fl-edukazzjoni, fosthom biex is-settur jiġbed leħlaq u għalliema biftehim kollettiv li se jsaħħa l-kundizzjonijiet tagħhom. Għal jittama l-ftehim tal-edukaturi tal-MCAST ikun finalizzat dalwaqt. Il-Prim Ministru qal li l-familja hija rappreżentazzjoni tal-ġid komuni. Sostna li din it-taħdida saret bl-iskop li l-Gvern jisma' lin-nies biex titfassal is-soċjetà futura tagħna. Żied li biex il-familja tissaħħaħ qed isiru diversi miżuri biex jilqgħu għal bosta realtajiet. Irrefera r-riforma fil-qorti tal-familja. Għalli ma jistax ikun li kawżi ta' separazzjoni jibqgħu itulu snin. Bit-tfal jispiċċaw jikbru u l-kawża għadha għaddejja u jispiċċaw vittmi ta' ċirkustanzi għal ħajjithom.